Dan il-programm inkludi effetti ta' dawl qawwi u strobe lighting. Minħabba fekk, dan mhux adattat għal min ibati bl-epilessija u kundizzjonijiet ta' sensittività għad-dawl. Mużika qed jitwassal lilkom minn Visit Gozo, Me Direct, Mafre MSV Life, Atlas Insurance, Royalty Bedding, Moldco Limited, Charisma u Bay Radio. Il-moment tal-verità. Min se jirbaħ l-ewwel edizzjoni ta' Mużika Mużika. Ir-rebbieħ ta' Mużika Mużika huwa Glenn Vella. Mux għalija, għal-min jissapporta Kanzunetta Maltija. Dan huwa r-rebbieħ tal-Kanzunetta Maltija. Sinjuri, nilqawkom għat-tieni edizzjoni ta' Mużika Mużika, Festival tal-Kanzunetta Maltija. Tislima u applaus lill-Orkestra Filarmonika ta' Malta.